Il-Gvern ippropona li l-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi għandu formalment jibda jiddiskuti dak li sab l-Awditur Ġenerali fir-rapport dwar ix-xiri ta' żejt mill-Ena Malta dan ix-xahar stess. Kien propju nhar l-Erbgħa li għaddew li l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil finalment talab lill-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi biex jiddiskuti l-awditjar tal-iskandlu tax-xiri ta' żejt wara 3 xhur ta' skit perfett. Il-Prim Ministru Joseph Muscat min-naħa tiegħu esprima s-sodisfazzjoni fl-aħħar Simon Busuttil li jindirizza l-kwistjoni tal-iskandlu tax-xiri taż-żejt filwaqt li sostna li l-Gvern ħajkun qed jaqbel jitlaq għall-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi matul dan is-sajf. U mill-kliem il-Gvern minnu fih ħadda l-fatti u propju wara proposta li saret mid-Deputat Prim Ministru li huwa wkoll il-Kap tal-Kamra Louis Grech ġie deċiż li l-ewwel laqgħa ssir nhar it-tlieta li ġejjin u fi għandha tkun stabbilita l-proċedura ta' kif ser jimxu l-affarijiet. F'isem l-Oppożizzjoni id-Deputat u Viċi Kap Mario De Marco qal li għandhom ikunu l-membri tal-Kumitat li jaqblu meta ser jibda smigħ formali. Huwa ma sab l-ebda oġġezzjoni li smigħ formali jibda fl-aħħar ġimgħa ta' Awwissu għalkemm il-membri tal-Public Accounts Committee għandhom ikunu ħilsa li jibdew qabel is-seduti formali jekk ikun hemm qbil dwar dan. Fil-konklużjonijiet tar-rapport tal-Awditur Ġenerali dwar ix-xiri taż-żejt mill-Ena Malta semmew nuqqasijiet kbar. Dan wassal biex ftit tal-ġimgħat ilu l-Ministru għall-Enerġija Konrad Mizzi talab lill-Kummissarju tal-Pulizija biex jiftaħ investigazzjoni rigward dawn il-konklużjonijiet. Il-Ministru Mizzi għamel din it-talba biex il-Pulizija tidentifika jekk fil-proċess tax-xiri taż-żejt bejn is-sena 2008 u Mejju 2010 seħħewx prattiċi li jokkostitwixxu reati kriminali.